Sas-sena d-dieħla se jkunu ingħataw 325,000 metru kwadru ta' spazji miftuħa f'pajjiżna. Dan intqal mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli waqt li kienu qed jiġu diskussi l-estimi tad-Dekasteru li hi responsabbli minnu. Hawnhekk semmit numru ta' proġetti li għaddejjin bħalissa. U bħalissa din jitlestew numru ta' proġetti oħra, inkluż Ġnien Spencer fil-Marsa, Eco Garden fil-Mosta, Ġnien id-Dakkara f'San Ġuan, l-estensjoni ta' Ġnien is-Serenità f'Santa Luċija, spazju għall-OCR fi Ġnien San Clement f'Ħażabbar, picnic area fl-Inħawi tal-Maqluba fil-Qrendi, park fiż-żona magħrufa fuq il-Glassi fil-Birgu, ċentru ta' edukazzjoni ambjentali u spazju għat-tfal b'abiltajiet differenti fi Ġnien Romeo Romano u ser niftħu mill-ġdid il-park ta' Xrop Laġin. Dwar is-settur tal-enerġija, il-Ministru Dalli tkellmet dwar il-politika ta' stabilta fej il-Gvern se jkun qed jinvesti 350 miljun euro oħra is-sena d-dieħla. Id-Deputat Michael Farrugia qal il-politika tal-Oppożizzjoni tfisser eżatt dak li ġara qabel l-2013, jiġifieri l-awsterità, kif ikkonferma Bernard Gregg stess. Illi qal illi l-għajnuniet li qed jagħti l-Gvern mhux sostenibbli u rridu nimxu lejn il-politika li kien jagħmel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern qabel l-2013. Id-Deputat Malcolm Paul Aġużgalja innota kif l-Oppożizzjoni ibla viżjoni f'dan is-settur. Sabiħ li tikkritika għaliex int għandek ukoll viżjoni li inti taf li tista' tasal għaliha u allura qed tgħid li isma' għamel dik u jagħmel l-oħra biex jien nkun nista' ngħinjek u nimxi miegħek sabiex nimxi l qudiem, imma mhux tikkritika jekk qas biss inti għandek idea ta' fuq xi titkellem. Id-deputata Cressida Gallia tennit l-importanza tal-politika tal-għajnuna tal-Gvern fi żminijiet ta' sfidi. U li kieku ma ħadniex din id-deċiżjoni li kieku l-familji Maltin u Għawċin qed iħallsu aktar mid-doppju f'kontijiet tad-dawl biss. U din id-deċiżjoni mhux biss qed taffettwa lil familji Maltin u Għawċin, iżda taffettwa wkoll in-negozji. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajt tkellmet dwar l-estensjoni tal-pjan New Water. Il-pjan finanzjarju għal din is-sena ser jieħu pass importanti ieħor. Dan hekk kif semmit anke tajjeb il-Ministru Dalli fix-xhur li ġejjin in-netwerk tal-ilma riċiklat ser ikompli jiġi estiż b'installazzjoni ta' 350 dispenser tal-ilma ġdid.